b'mod ieħor. Kienu diskussjonijiet illi ħadu fit-tul, illi tmexxew min-naħa tal-Gvern, min-naħa tad-Deputat Prim Ministru u illi fl-aħħar xhur kemm ilu fil-kariga kellu għajnuna kbira ħafna min-naħa tal-Whip Godfrey Farrugia. Saħansitra biex nuri kemm ilhom da diskussjonijiet illi l-ħidma fuq dan kollu bdiet meta il-Whip kien il-persuna llum hija Ministru għall-Intern l-Onorevoli Carmenu Abela. F'dak kollu illi ħdimna, f'dak kollu li għamilna, kien l-intenzjoni tagħna huwa l-intenzjoni. From day one nagħmlu dak illi jidrilna li huwa l-aħjar aħna bħala Gvern u tajjeb illi ngħid hawnhekk. Id-differenza li hija sottili imma importanti bejn mozzjoni ta' proċedura u standing order. L-standing orders veru jistgħu jitbidlu mill-maġġoranza, imma l-standing orders il-prassi hija illi jkunu maqbula minn kulħadd. Mozzjoni ta' proċedura hija dak li temmen il-maġġoranza u jmutu kif tmut kull leġislatura u kull gvern pratikament dejjem għamel mozzjoni ta' proċedura għal dan ir-rigward. Wasalna fiftejn fuq ħafna affarijiet. U tajjeb ngħid li din mhux l-ewwel darba f'din leġislatura li emendajna l-standing orders. Jifieri l-ewwel impressjoni kien qed tingħata minn xi wħud min-naħa tal-Oppożizzjoni li dan hemm xi idea ta' xi pakkett sħiħ jew komplit huwa fals minnu nnifsu għas-sempliċi raġuni diġà kellna emendi f'din leġislatura l-standing orders. Wasalna dal-pakkett sostanzjali fejn għandna minkejja dak kollu li nstema' illum u fis-seduta li għaddiet għandna numru sew ta' qbil bejn iż-żewġ naħat. Għandna qbil illi l-membri parlamentari min ma jattendix u membri parlamentari huwa kulħadd min ma jattendix irid jħallas multa ta' 50 euro. Sakemm m'għandekx ġustifikazzjoni ta' xogħol tal-Gvern, xogħol tal-Parlament, jew inkella ta' mart. Fuq hekk nerġa' niġi dalwaqt, Sur President. Għandna qbil fuq proposta li kienet fil-manifest elettorali taż-żewġ partiti. Dik li twaqqaf kumitat tal-petizzjonijiet. U sistema li minflok il-poplu juża biex nuża dik il-kelma jew jkollu jirrikorri għand membru parlamentari biex jressaq petizzjoni, sallum stess kellna petizzjoni f'din il-Kamra. U ħafna drabi dik il-petizzjoni tispiċċa mpoġġija fuq il-mejda tal-Kamra u ma jiġri xejn dwarha, ikonna sistema dwar kif dawk il-petizzjonijiet jiġu diskussa f'kumitat jew inkella band oħra. Kellna ftehim u għandna ftehim u għalhekk qed nipproponuh li jidħol bħala bidla fl-standing orders fejn qegħdin nagħmlu xi ħaġa li dal-Gvern diġà qed jatwa, il-Gvern ta' qabel ma kienx jatwa. Illi meta ikollok Ministru illi fil-Public Accounts Committee ikun qed jinstema' każ illi jinvolvi xi ħaġa li huwa taħt ir-remit tiegħu, dak il-Ministru, dik il-persuna ma tistax tkun fuq il-Public Accounts Committee. Tinstema' ovvja u tinstema' xi ħaġa minn ewwel id-dinja. Fil-leġislatura li għaddiet ma kienx jiġri hekk. Fil-leġislatura li għaddiet stajna assistu għal numru sostanzjali ta' seduti tal-Public Accounts Committee fejn ikollok ħafna drabi persuni miċ-ċivil, anka f'karigi għolja ħafna saħansitra ta' segretarji permanenti li jiġu quizzed, li jiġu mistoqsija mill-Ministru tagħhom stess. Immaġina sitwazzjoni, Sur President, il-pressjoni, dik hija good governance, il-pressjoni li ssir fuq persuna fiċ-ċivil li trid taħdem ta' kuljum ma' Ministru, ma' persuna, u fuq in-naħa l-oħra biex jikkwexxinija issib il-Ministru illi jgħidilha veru għamilna hekk, veru din hekk. Hija xi ħaġa illi id-deċenza tgħidlek jekk inti qed tiġi investigat jew qed jiġi diskuss rapport li jirreferi għalik, id-deċenza tgħidlek irrikuża ruħek. U fil-leġislatura li għaddiet nista' niftakar b'mod ċar każijiet f'żewġ ministeri differenti fejn
kien ikun hemm il-Ministru bil-qiegħda jistaqsi lis-civil servants illi jaqgħu taħtu. Aħna matul din il-leġislatura din il-prattika biddilnija. U biddilnija mod sistematiku. Issa qegħdin ngħidu qbil illi tidħol fl-standing orders ħalli ma jkunx jiddependi mill-gvern tal-ġurnata jekk dan jsir xi jew le, ma tkun ir-regola miktuba. Ġifieri dawn huma affarijiet illi naqblu dwarhom. Sur President, forsi xi ħaġa li mi qed jarana u mi qed jismana llum ma tantx jinduna biha mal-ewwel huwa għaliex hemm żewġ mozzjonijiet qudiemna. Hemm żewġ mozzjonijiet, hemm waħda għal bidliet fl-standing orders u waħda mozzjoni ta' proċedura. U din minna nnifisha turi r-rieda tajba li qed jimxi biha dan il-gvern. Sa issa stessa ftit tal-minuti ilu għamilna bidliet fil-mozzjoni tagħna dwar l-standing orders biex inkunu qegħdin ċari li qed ninkludu biss il-punti li hemm ftehim dwarhom kunsens bejn iż-żewġ naħat. Illi matul dawn ix-xhur sħaħ ta' taħdidiet iż-żewġ naħat qalu aħna naqblu dwarhom. Anka jekk nistgħu nqiegħdu l-emendi kollha li rridu aħna fl-standing orders, nemmnu li l-prassi parlamentari għandha tmur li dak kollu li ġie maqbul bejn iż-żewġ naħat biss għandu jidħol hemmhekk u dak kollu illi nifhem illi ġie diskuss fix-xhur, fis-snin, fix-xhur, fil-ġimgħat li għaddew li hemm qbil bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra ħajkun qiegħed fil-mozzjoni tagħna dwar l-standing orders. Jekk l-oppożizzjoni trid tżid emendi li m'hemmx qbil dwarhom, m'għandix problema. Min-naħa tal-Gvern ipproponejna biss dak li ħankun korrett sa nofsinhar tal-lum kien qbil man-naħa tal-oppożizzjoni u ħanżommu ma' dik il-verżjoni. In-naħa l-oħra ħankunu qegħdin nipproponu mozzjoni ta' proċedura. Jiġifieri l-affarijiet kollha illi m'hemmx qbil mal-oppożizzjoni u li jmutu mal-mewta ta' dal-gvern u mal-mewta ta' din leġislatura biex gvern ta' wara jiddeċiedi hu kif irid jirregola lilu nnifsu u x-xogħol ta' din il-Kamra. Tajjeb imma niġbed l-attenzjoni illi dak li qed nipproponu fil-mozzjoni ta' proċedura mhuwiex li niġbdu sempliċement lejn il-gvern u ħanati eżempju wieħed. L-standing orders kif huma llum jagħtu ċans illi kull naħa ikollha il-ħamis, il-ġurnata tal-ħamis alternata. Imma hemm anomalija fl-standing orders illi permezz tagħha min ma jużax dak il-ħamis jista' jibblokka s-sistema għal leġislatura sħiħa. Aħna kif qegħdin illum, Sur President, bħala Gvern, imisna il-ħamis li ġej, jiġi meta jiġi, huwa xogħol tal-Gvern. Jekk bejn issa u tmiem il-leġislatura il-Gvern jiddeċiedi li ma jlaqqax seduta nhar ta' ħamis biex xogħol tal-Gvern, l-Oppożizzjoni ma jkollix lanqas ċans wieħed li tmexxi il-mozzjonijiet tagħha nhar ta' ħamis. U nistgħu nagħmluha b'osservanza sħiħa tal-standing orders, mingħajr ma nagħmlu xejn. Laqqas għandna bżonn nagħmlu xi ħaġa. Kull ma rridu nagħmlu huwa li ngħidu nhar ta' ħamis ma jiltaqax il-Parlament. Fil-mozzjoni ta' proċedura illi qegħdin nipproponu qed ngħidu illi kull 3 xhur mill-inqas kull waħda miż-żewġ naħat tal-Kamra għandha l-okkażjoni tagħha. Jiġifieri dan il-Gvern altru minn għax nisma' ċertu eżaġerazzjonijiet jien nifhem il-kritika normali ma' ċertu eżaġerazzjonijiet ta' tnaqqir tad-demokrazija. Dal-Gvern immaġinaw kemm mhux tal-li mhuwiex demokratiku tal-li jemmen fid-demokrazija illi jista' ma jagħtix id-dritt lill-oppożizzjoni li tiddiskuti l-aġenda tagħha għal kumplament tal-leġislatura. U minflok qed jgħid illi ħajkun qed jagħti dan id-dritt b'mod awtomatiku. Dik hija d-differenza. Sur President, nixtieq nirreferi wkoll għal punt ieħor. Aħna qed nagħmlu distinzjoni bil-standing orders u l-mozzjoni ta' proċedura għas sempliċi raġuni fuq l-standing orders qbil, il-punti li sa nofsinhar tal-lum kien qbil fuqhom, mozzjoni ta' proċedura fejn m'hemmx qbil. Il-kap tal-Oppożizzjoni llum qal nissospendu
ma naqbilx li għandna nissospendu iktar, di mhix kwistjoni ta' ġimgħa jew xahar ilna xhur sħaħ għaddejjem dan kollu. Aħna rridu nirregolaw ix-xogħol tal-Kamra. Lest inkomplu bid-diskussjonijiet. Dak kollu li hemm fil-mozzjoni ta' proċedura, l-oppożizzjoni aħna ngħidula lesti li nkomplu niddiskutu. U jekk insibu mod ta' kif nirregolaw taqbil, lesti li nbidlu dik il-mozzjoni ta' proċedura. U mmorru għall-standing orders bdiet l-standing orders. M'hemm problema ta' xejn. Imma ma jistax ikun li nkomplu b'xogħol tal-Kamra mhux irregolat. Allura fejn bil standing orders, fejn m'hemmx bil mozzjoni ta' proċedura, in the meantime, anke wara tidħol din mozzjoni ta' proċedura, il-Gvern lest li jkompli engagea mal-oppożizzjoni ħalli jkun hemm diskussjonijiet u fejn ikun hemm qbil inħassru dawk il-partijiet tal-mozzjoni ta' proċedura u mmorru għal standing orders li jkunu hemmhekk konsens. Dak huwa l-mod serju ta' kif nimxu l-affarijiet. Fl-aħħar nett, nistqar illi ninsab sorpriż immens dak li jaqal il-kap tal-oppożizzjoni aktar kmin illum. Fejn b'dispjaċir ngħid illi ma naħsibx illi fhem dak li hemm miktub. U qal illi mhux il-membri parlamentari kollha ħajkunu stmati l-istess fejn jiġi għandu x'jaqsam mal-multa ta' 50 euro għal min jfalli. Mu veru xejn, Sur President. Il-membri parlamentari kollha huma obbligati li jkunu asseduti, li jkunu preżenti, jagħmlu preżenza asseduti. Ħlief fejn ikunu fuq xogħol parlamentari u inti Sur President taf li numru sostanzjali mill-membri miż-żewġ naħat jieħdu sehem fid-delegazzjoni tal-Council of Europe, fid-delegazzjoni tal-OSCE. Allora sewwa, qed ngħidu minn kliem il-kap tal-oppożizzjoni, il-kap tal-oppożizzjoni llum qal il-membri tal-Gvern, il-Ministri obbligati li jkunu hawnhekk meta jkollna il-Parlament. Mela sew, tafx qed jgħidilna u jaf sewwa suppost il-kap tal-oppożizzjoni li ħafna mill-council meetings jinżammu fil-ġranet meta iva jkollna dan il-Parlament. Qed jgħidilna il-membri tal-Gvern m'għandhomx jattendu għal laqgħat tal-Kunsill Ewropew u tal-Kunsill tal-Ministri. Jien Faraġ laqqas jgħid aħmerija bħal din ġeħ kemm hemm. Ma tarax li ħaniġu ngħidu illi ma nattendux għal laqgħat il-Kunsill Ewropew u Sur President dak qed jgħidilna wkoll il-kap tal-oppożizzjoni li l-membri parlamentari tiegħu stess għax issa nistenna li jekk qed taħseb dan il-mod. Uża, il-membri parlamentari tiegħu stess qed jgħidilhom tmorrux għal laqgħat tal-Kunsill tal-Ewropa, tmorrux għal laqgħat tal-OSCE, tmorrux għal laqgħat illi nattendu għalihom bħala Parlament. Għax hekk sew, mela jekk ikollna l-laqgħat tal-Kunsill tal-Ewropa it-tnejn, it-tlieta u l-erba' skont il-kap tal-oppożizzjoni għax huma l-ġranet tal-Parlament. Il-membri parlamentari tagħna ma jistgħux jattendu għalihom. X'loġika ma tagħmilx sens Sur kap tal-oppożizzjoni. Għamilt froġa kbira b'din it-tip ta' kritika ma tafx x'inti tgħid. U għalhekk jien ngħidu l-kap tal-oppożizzjoni intolbu din l-argument ma jibqax jirrepetih. Għax verament kien argument puerili illi ġelni li nitkellem illum. Ġelni li nitkellem, smajtek forsi inti ma tafx qed tgħid, qed nisma' u kulħadd fehmek l-istess Sur kap tal-oppożizzjoni. Forsi għandek problema kif tesprimi lilek innifsek. Sur President, jien konvint illi permezz ta' dan il-mod aħna ħankomplu nirregolaw ix-xogħol tal-Kamra kasallum stess, sa issa stess, aħna suppost ħanispiċċaw fid-disa. Kien hemm abbokkament, hemm bżonn iktar ħin min-naħa iktar tal-oppożizzjoni, ħanagħmlu sija oħra. Pjaċir tagħna, intom tlabtu hekk nagħlqu fid-disa nagħlqu fid-disa, David. Jiġifieri, intom tlabtu l-ħin, m'għandix problema nieħdu ħadmuha pjaċir u gost ta' ħadd. Imma ħankunu qegħdin hawnhekk nisimgħu, hawnhekk unkomplu għaddejjin. Sur President, dan huwa l-ispirtu ta' dialogu ta' dan il-Gvern. Ħankomplu għaddejjin, ikonna il-vot il-lejla u minn hemmhekk il-qoddim jekk hemm bżonn ta' aktar diskussjonijiet
lessi li niddiskutu mal-kap tal-oppożizzjoni u meta nkunu imsifrin fuq xogħol tal-gvern u l-deputati tal-oppożizzjoni jkunu msifrin fuq xogħol tal-Parlament flimkien mad-deputati tal-gvern, aħna xorta dak ix-xogħol nistmgħu għax narawh li parti integrali mix-xogħol tagħna bħala rappreżentanti tal-poplu. Grazzi, Sur President.